Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg ħabbar li mill-bidu tas-sena eluf ta' studenti oħra bdew igawdu mill-miżura li tħabbret fil-budget għal din is-sena biex jivvjaġġaw bil-karozzi tal-linja mingħajr ma jħallsu għan-noll. Fil-budget għal din is-sena tħabbar li dan il-benefiċċju li qabel kien jingħata liż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena twessa wkoll għal dawk li għandhom 14 u 15-il sena kif ukoll studenti li se jsegwu kors full-time u li jkunu għalqu l-20 sena. Waqt li kienet iħabbar l-estensjoni tas-servizz magħruf bħala Bus 20+, il-Ministru Borg qal li matul is-sena li għaddiet aktar minn 24,000 żagħżugħ u żagħżugħa gawdew minn dan is-servizz b'investiment ta' 2,200,000 euro. Il-Ministru Borg qal li din l-iskema qed tkun ta' benefiċċju finanzjarju għal familji u għal ġenituri li qed jiffrankaw milli jużaw il-karozza privata tagħhom finijiet fejn it-toroq ikollhom volum ta' karozzi. Żgur li dan jikkomplementa l-istrateġija tal-Gvern, strateġija holistika li mhux biss nindirizzaw l-isfida fuq l-infrastruttura tagħna, t-toroq tagħna, imma fuq kollox naraw li s-servizz tat trasport pubbliku jkun wieħed iktar effiċjenti. Il-Ministru Borg żied jgħid li permezz ta' din il-miżura il-Gvern qed jimbotta l-użu ta' mezzi alternattivi tat trasport minn dik tal-vettura privata. Waqt it-tnedija tas-servizz, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li mill-bidu tas-sena skolastika il-Gvern beda joffri trasport b'xejn lill-istudenti kollha tal-primarja u s-sekondarja mill-iskejjel tal-Gvern, tal-Knisja u tal-privat. Dan ifisser li b'kollox qed nipprovdu trasport skolastiku għal 28,000 studenti f'kull tip ta' skola li għandna f'pajjiżna. Madankollu jibqalna 275 li għadna maħniex nipprovdulhom servizz. Il-Ministru Bartolo qal li għalkemm il-numru naqas drastikament mill-bidu tas-sena skolastika, sostna li se jkompli b'ħidmietu biex jinstab trasport għal kull student li jwassalhom fl-iskejjel tal-Knisja u indipendenti. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima qal li miżura bħal tal-linja b'xejn għaż-żgħażagħ turi li l-Gvern qed idaħħal il-mentalità għal aktar użu ta' trasport pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.